David Wellman ta' 23 sena minn Ħaltarxin ġie identifikat bħala l-ġuvni li tilef ħajtu traġikament wara li sofra ġrieħi f'rasu waqt li kienet jagħmel xogħlijiet f'daru. Starjem il-pulizija qalet li l-kasseħ għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar ta' tlieta fi-triq il-Wittja f'Ħaltarxin stess. Il-vittma ngħata l-għajnuna minn tim mediku u membri tal-Protezzjoni Ċivili waqt li ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat Filip Galja Farrugia li ħatar inkjesta fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin biex tiġi stabbilita d-dinamika tal-inċident. Malli tħabbret il-mewt ta' żagħżugħ kienu ħafna li taw il-kondoljanzi tagħhom fosthom sħabu u qraba li ddeskrivewh bħala persuna simpatika u ta' qalb tajba. Selmu wkoll il-memorja ta' Wellman qatt ta' għalliema li kienu jgħallmuh tul is-snin fosthom anke l-Istitut tal-Istudji Turistiċi nnifsu fejn huwa kien jistudja sa ftit ta' żmien ilu.